Żvilupp li qed isir fuq l-estensjoni tal-car park eżistenti fit-triq il-kbira f'Taslima qed iwassal għal inkonvenjenza kbira għas-sidien tal-ħwienet fl-istess triq. Għat-tieni darba fi żmien 4 ijiem, uħud mill-ħwienet f'din it-triq kellhom jalqu minħabba li kien impossibbli li joperaw. Il-problema li għandi l-fumes, istorbju kollu u id-dust, it-trap kollu. Jiena kellimtom dawn nies fuq biċċa xogħol għallu li ma staw jagħmlu li xejn għax għandhom il-permess. Issa jiena il-ħanuk kelli nagħlqu ġiex darbiet imma fihom. Issa jiena x-xogħol irid isir imma huma għandhom jirranġaw fuq daw il-biċċa xogħol li aħna qegħdin nitilfu ġurnata xogħol u li kell kolli nagħmluh ukoll. Fi ftit ħin id-tlieta filgħodu One News kien fuq il-post mhux biss innotajna li triq kienet imblukkata minn trakkijiet ta' Ready Mix u anke minn Crane, iżda kienu evidenti wkoll l-istorbju u tħaħin ħerġin mill-istess inġenji għal ġol-ħwienet. Waqt li konna fuq il-post, waslu wkoll uffiċjali tal-Awtorità tas-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol fejn evalwaw is-sitwazzjoni. L-inġenji bdew joperaw fi triq il-kbira sa mis-7 ta' filgħodu u skont ittra li ntbatet lir-residenti ix-xogħol kellu jibqa' għaddej sas-6 ta' filgħaxija. Huwa maħsub li x-xogħol se jdum għaddej għal kważi 6 xhur. Skont l-istess sidien tal-ħwienet suppost hemm ftehim li l-pipe tal-exhaust għandu jħares lejn il-car park, iżda fil-fatt l-exhaust kollu ta' l-inġenji qed jispiċċa fuq in-naħa l-oħra tal-car park, jiġifieri fil-ħwienet. Skont is-sidien tal-ħwienet, il-Kunsill Lokali ta' Taslima ikkonsulta biss mar-residenti, iżda huma ġew injorati kompletament.